Ġi preżentat il-Household Budgetary Survey l-istħarriġ tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika dwar l-infiq tal-familji bbażat fuq is-sena 2015-2016 meta mqabbel mal-2008. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li għalija attendew fost l-oħrajn membri ta' diversi unions ġie spjegat kif dan it-tip ta' stħarriġ isir bejn wieħed u ieħor kull 7 snin u jieħu ħafna żmien biex jiġu analizzati r-riżultati tiegħu. Infatti din l-informazzjoni tamet tinġabar minn April tal-2015 sa Marzu tal-2016. Mill-istħarriġ joħroġ li l-ammont ta' residenzi u ta' kważi 165,000. L-ammont ta' dħul qabel it-taxxa fuq in-numru ta' residenzi u ta' 5.3 biljun euro u n-nefqa ta' dawn ir-residenzi li fl-istħarriġ issir referenza lihom bħala household i ta' 3.7 biljun euro. Minn dan il-Household Budgetary Survey joħroġ li l-medja tan-nefqa ta' kull residenza fl-2015 kienet ta' 22,346 euro, jiġifieri 430 euro għal kull household fil-ġimgħa. Joħroġ ukoll li l-akbar nefqa tibqa' fuq l-ikel u x-xorb mhux alkoholiku, it-trasport, in-nefqa fuq il-konsum tal-elettriku, ilma, gass u fuel u anke fuq il-ħwejjeġ u żraben. Meta mqabbla mal-2008 l-infiq ta' kull residenza fejn jidħol elettriku, ilma, gass u fuel baqa l-istess sal-2015. Fl-2015 imbagħad kien hemm żieda fin-nefqa tal-ħwejjeġ u żraben, trasport, komunikazzjoni, fl-edukazzjoni, żieda fl-infiq ta' ristoranti u lukandi u żieda fl-infiq fejn jidħlu prodotti u servizzi meqjusa bħala importanti. Meta mqabbel mal-2008, fl-2015 kien hemm tnaqqis fl-infiq għall-ikel u xorb, tnaqqis fi prodotti ta' tabak u xorb alkoholiku, tnaqqis fix-xiri ta' affarijiet għad-dar u tnaqqis fl-infiq fis-saħħa.